16 ta' April 2008. Il-ħin is-sija u nofs ta' wara nofsinhar. Vanessa Ġus kienet qed tagħlaq il-bieb tal-garaxx li jinsab taħt l-art fi blokk ta' appartamenti f'Ħażebbuġ. Ix-kejken Gabriel li kellu 2 u 10 xhur ħarab lil ommu u waqaf xaft mikxuf mola solar. Illum 3 snin wara din it-traċedja, Vanessa u żewġha Joseph għadhom jgħixu l-konsegwenzi ta' dan l-inċident sfortunat. Jien min jaf kemm il-darba inqum bil-lejl noħlom li waqgħuli. Aħseb wara kif noħorġu il-bib tal-flet, mhux il-bib ta' barra, il-bib tal-flet. Il-koppja bħalissa għaddejja minn proċeduri legali bit-tama li ssir ġustizzja. Sa dan it-tant it-tama tagħhom hija li forsi xi darba ix-xaft li sewwa l-ħajja ta' binhom jingħalaq. Li din affarijiet serji u jaħasra b'naqqa sens komun u b'naqra mbuttatura oħra dal-affarijiet isiru. M'hemmx affarijiet kbar. Il-familja spjegat li l-periklu jinsab f'partijiet differenti tal-garaxx għaliex kważi f'kull tarf hemm spazju ta' 9 metru b'fond ta' solar. Min-naħa l-oħra fuq il-bankina barra l-garaxx hemm ħofra wiesa' kważi metru u fonda 4 solari. L-aksident sar, ma jista' jkun ma jsirx ieħor. Fil-blok ta' appartamenti jgħixu familji oħra li għandhom tfal kbar u anke żgħar. L-appell huwa biex ma nistennewx aktar u tittieħed azzjoni għaliex dakinhar jista' jkun tard wisq.